Savior manġon ta' 47 sena miż żajtun marruf bħala kalanċ trejn fil odu beda jiffaċja it-tile ġuri brab ta' maqtil. Kim istenni li man jammetti minn flokja di ġuri kif palisset ta' zaw sentenzi ta' ħabs, wahda ta' 21 sena u oħra ta' omor, wara li nstabħati ta' zaw delitti separati. Madan kollu man li wieġeb il mu ħati li għatil li l-Maria Stella Magrin, anzjana ta' 68 sena, f'kas il seħ fottubru tal-1986 u għet erba kapi ta' akkuza. tilta ta' Maria Stella Magrin, li kellu fil-possess tijaw strument bil-ponta minna r-licenzi tal l-polizija, il-sekwestru ta' persuna u l s-sera li l-anzjana. U għet ikun akkuzat li daħal fil-dar tal anzjana f'Bormla u għara li s-sera ammont ta' flus għatila bi 13 il-daqqa ta' s-sikkina. Maġġor kien deskrit pala s il-killer mill-imħallef ġogħal Debono għara li, -de li kien instabħati għattini darba il-li għat il-persuna u għet jiskonta sentenza ta' 21 sena ħabs wara li għamette minn flok għadda ġuri li fawissu tal-1998 għatelli il francesco Saverio Kassar, anzjan ta' 75 sena illi kien il-ġartijaw. Fl-istess kien għet jiskonta pina oħra ta' mor il-ħabs wara li fitmim ġuri kien istabħati illi fefrar tal-1984 kien għatelli il rosina Zamit b'37 daqqa ta' s-sikkina. Claudio Porsenna ta' 37 sena minn Napri Metta li fl-2003 ta' traffika u ftijem biex ibieħ 2 kilo raza tal-kannabis. U dim li mħallef Lorenz Quintano, in napritan kien akkużat illi qabbat raġel minn San Ġiljan biex ibieħ tmin blokki raza tal-kannabis li kull waħda kienet tizen 250 gramma. Inaħt li dan kien sebiħom għal kważi 1000 euro l-blokka. Il-sentenza mistennija tinaħta nar l-erba. Raġel ta' 33 sena mill kamerun residenti Spanja kien akkużat li assoċja ruħhom ma' persuni oħra bilan li wetta frodi. U kien arrestat nar l-ġemma fħattar dwar xur ta' investigazzjoniet dwar allegati skemi marruf bħala black money fejn flus foloz li suppost ikunu flus tajbin ikunu mizbowen jew imċabsin tip ta' inka sewda u l-allegat frodist joffri kimika apposta li suppost nadda fil-karti. U għawijġe pilli iċħati tal-akkużi miġjuba kontriħ.